Nusejr Yassin, żagħżugħ ludi li ħalla kollox warajh saħansitra xogħol tajjeb li kellu f'pajjiżu u beda jdur id-dinja. Malajr kiseb popolarità fuq il-proġett li kien għaddej bih madwar id-dinja fejn fost l-oħrajn permezz tal-paġna tiegħu fuq Facebook tella n-numru ta' filmati. Illum il-ġurnata Nusejr Yassin għandu l-fuq minn 5 miljun segwaċi fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. Iż-żagħżugħ ludi għamel taħdita quddiem ġema ta' Maltin, iżda anki ta' segwaċi barranin li b'kurzità li ma bħala staqsuh diversi mistoqsijiet fosthom dwar l-isbaħ post li żar. B'mod diplomatiku għażel jwieġeb li toġbu d-dinja tiegħu. Intant waqt li huwa kienet jitkellem ma' ixirien ta' nies, kien mitna tfajla Maltija dwar kif saret taf b'dan iż-żagħżugħ straordinarju. Basically għamlet li share fuq Facebook il-ħabiba tiegħi u indunajt kemm hu bniedem interessanti għax jurik affarijiet minn perspetti differenti. Plus li he travels around, allura dejjem titgħallem xi ħaġa ġdida fuq postijiet differenti li forsi inti ma kontx tafhom. Bla dubju ma stajniex ma nistaqsux mistoqsija li bosta li jsegwu lil Yassin jistaqsuha lilhom infushom. Kollok tagħmel esperjenza li jagħmlu, tagħmilha? Iva. U għalfejn? Just għax għandek l-opportunità li titravelja, qed titgħallem ħafna u jogħġobni li l-fatt li qed juża social media biex iwassal messaġġ pożittiv. Intant iż-żagħżugħ ludi b'5 miljun persuna segwih saħaq li Malta impressjonatu u żbuħija tagħha hi fi klassi għalija.